Se nkompli naqdi dmiri ta' Prim Ministru b'aktar enerġija u entużjażmu. Hekk iddikjara l-Prim Ministru Joseph Muscat meta mistoqsi mill-ġurnalisti dwar il-ġejjieni tiegħu jum wara li ġew deċiżi l-ogħla karigi tal-istituzzjonijiet Ewropej. What I can say is that I will continue my job as Prime Minister with more vigor. Dr. Muscat kien viċin ħafna li jsir President tal-Kunsill Ewropew, kif wara jumejn fejn ma kienx hemm bil dwar min sejħu tmexxija tal-Unjoni Ewropea, kien hemm żewġ ftehimiet li tressqu għall-għażla. Joseph Muscat kienet jissemma bħala wieħed minn grupp fejn il-President tal-Kummissjoni Ewropea seta' kien Michel Barnier mill-Popolari, il-President tal-Kunsill Ewropew Joseph Muscat mis-Soċjalisti, Margaret Vestager bħala rappreżentant għoli għall-affarijiet barranin mill-Liberali u Manfred Weber bħala President tal-Parlament Ewropew. Dan l-ewwel pakkett kien imbuttat l-aktar minn Franza. Li kieku ntażel il-Prim Ministru Joseph Muscat bħala President tal-Kunsill Ewropew kien ikollu jirreżenja minn Prim Ministru sal-aħħar ta' Ottubru illi ġej. Il-Prim Ministru issa ma huwa marbut ma' l-ebda data u jista' jibqa' fil-kariga sal-elezzjoni illi ġejja. L-aħbar li l-Prim Ministru se jkompli jmexxi lil pajjiżna kienet irrappurtata bi prominenza wkoll fatt ta' ġurnali ewlenin. Il-Malta Today ippubblikat ritratt tal-Prim Ministru fuq il-faċċata bit-titlu Here to Stay. Fil-waqt li l-orizzont fuq il-faċċata ta' quddiem kitbet li Joseph Muscat se jibqa' Prim Ministru. Intant fl-aħħar sigħat kienu bosta li esprimew id-dispjaċir tagħhom għal kummenti li għadda l-eks-kap nazzjonalista Simon Busuttil li feraħ bid-deni għax Malti bħalu kienet jissemma l-waħda mill-karigi. Malli ħarġet l-aħbar, l-eks-kap nazzjonalista Simon Busuttil ħareġ jorok idejh. B'reazzjoni kienu bosta l-Maltin minn kull sfera tas-soċjetà li wrew id-diskuss tagħhom mal-kumment ta' Busuttil. Uħud fakru lil Simon Busuttil kif hu ma ntażilx għal pożizzjoni ta' direttur fih dan l-Uffiċċju ta' Appoġġ Ewropew fil-qasam tal-Ażil, bl-applikazzjoni tiegħu ġiet irrifjutata. Oħrajn qalulu li minkejja l-kampanja ta' gideb l-elettorat Malti warbu u mażlux biex ikun Prim Ministru ta' pajjiżna. Oħrajn fakruh fin-negattività li mexxa biha l-Oppożizzjoni u qalulu li minn ma jelħaqx l-ENP jgħid li huwa qares. Fakruh ukoll li sissa huwa l-unika kap tal-Oppożizzjoni fl-istorja ta' Malta li baqa' ma sarx Prim Ministru. Persuna oħra qaltlu li falla bħala kap u viċi kap tal-partit. Falla fl-elezzjoni ġenerali u fuq kollox fil-frame up li sar fuq il-Prim Ministru familtu. Oħrajn appellawlu sabiex jieqaf ikun biter u jwaqqaf l-ossessjoni li għandu f'Joseph Muscat. Messaġġ li ġibet l-attenzjoni tal-medja kien dak tal-ex-deputat Deborah Schembri fejn sostniet li d-dikjarazzjoni ta' Busuttil tixet minn ta' bil-ħaqqu, fil-waqt li qalet li huwa eżempju ċar ta' arroganza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.